Waqt konferenza li tellet biex telenka l-ħidma fl-aħħar sena u turi l-progress fuq l-istrateġija tal-LGBTIQ+, tnieda l-pjantazzjoni għas snin 2023-2027 bl-iskop aħħar li tinħoloq komunità maquda mingħajr diskriminazzjoni fejn jissemmew diversi fatturi u partijiet li jenu biex dan ikun jista' jsir b'suċċess f'pajjiżna u anke barra. Waqt l-indirizz tagħha din l-okkażjoni s-Segretarju Parlamentari għall-Ugwaljanza u r-Riformi Rebecca Buttigieg qalet kif ix-xogħol kbir li qed isir qed jiġi rifless fil-fatt li għad 9 sena konsekuttiva pajjiżna jinsab fil-quċċata tal-klassifika fejn jidħlu d-drittijiet ċivili. Minn barra hekk semmit kif wara diversi passi l quddiem li saru is-sena d-dieħla pajjiżna se jkun qed jippresedi l-Kunsill Ewropew fejn rridu nkomplu nkunu ta' eżempju għal pajjiżi oħrajn b'mod speċjali fejn id-drittijiet ċivili ugwali huma nieqsa. Matul dawn l-10 snin il-Gvern għamel ħidma progressiva sabiex nassiguraw li Malta qiegħda fuq qudiemnet ta' drittijiet ċivili u għaldaqstant illum tajna elenku tax-xogħol kollu li sar matul l-aħħar sena biex nassiguraw li dawn id-drittijiet ċivili jiġu mħarsa, iżda aktar minn hekk tajna l-impenn tagħna biex bħala Gvern inkomplu mmexxu l quddiem din l-aġenda progressiva. Għaldaqstant huwa ta' sodisfazzjon ukoll illi dan il-Gvern dejjem jagħti r-riżorsi sabiex nassiguraw li din il-komunità tiġi mħarsa u tkun ħilsa minn kull diskriminazzjoni. Waqt il-konferenza ġew indirizzati diversi temi, inkluż b'rappreżentanza minn diversi setturi waqdiet b'mod speċjali s-Social Care Standards Authority li qed taħdem fuq l-adozzjonijiet f'pajjiżna kif ukoll l-LGBTIQ Wellbeing Service li servizz ġimniedi ftit tal-ġimgħa ilu u diġà qed taħal il-frott tiegħu b'għajnuna psikoloġika lil dawk kollha li jfittxu l-għajnuna. Klejt Immerċieqa kap tad-Direttorat ta' Drittijiet Umani LGBTIQ+ għalilna li importanti li jkun hemm kollaborazzjoni bejn is-soċjetà ċivili, il-Gvern u l-privat biex il-bidla ssir. Inti mhux biss isiru l-affarijiet mill-Gvern u n-nies iridu joqogħdu għalihom, jkun hemm dialogu kontinju u l-efforts jidhru meta jkun hemm inizjattivi ġejjin mill-NGOs, mill-laqdiet differenti, mis-settur privat stess li japproċċjak biex ikun imħarreġ u jiġi sensitivizzat. Dawn huma kollha affarijiet l-frott tal-policies li kien hawn f'dan l-aħħar żminijiet biex ikun hemm bidla għall-pożittività. Fisem l-MGRM, Alex Karwana, persuna transessuali, tkellem fuq l-sfidi li jħabtu wiċċhom magħhom inklusu personali. Spjega kif hu kellu jbiddel id-dokumenti tiegħu billi jmur għand notar u jiffirma kuntratt legali fejn issa din il-possibilità se tkun tista' ssir anke minn persuni non-binary fejn mhux talli mhux se jkollhom male jew female imniżżel imma anke jistgħu jbiddlu isimhom b'mod faċli bħalma jsir minn dawk trans. Dawn id-dokumenti persuni bħali trans qed ngħixu ħajja relattivament normali. Jiena użajt l-ID card, mhux ħanqod ninkwieta ommi rid imur il-bank, ħannurjom l-ID card, min jaf min ħansib qudiemi. Jiġifieri din hija liġi vera sempliċi u forsi n-nies hemm barra mhumiex trans qasbis ħajaħsbu fuq ovvjament, imma lina tbidlilna ħajjitna.